Il-bniedem jixraqlu jmut f'idejn ħaddieħor u mhux minn idejn ħaddieħor. Liġi li tista' tinsinwa u tiftaħ il-bieb biex jagħtu ossu bħala piżejjed m'għandix tiġi kkunsidrata. Dan saħqitu Caritas Malta kif appellat għal sensittività kbira fuq dan is-suġġett, ċoe dak tas-suwiċidju assistit u l-eutanasja. Caritas spjegati li l-empatija fl-uġieħ tan-nies għandha tingħata priorità u li f'pajjiżna hawn bżonn ta' kura paljattiva li toffri serħan mill-uġieħ lil dawn il-persuni f'ambjent ta' appoġġ u mhux nofru liġi li tippermetti suwiċidju assistit jew eutanasja. Caritas spjegat kif kull leġiżlazzjoni li eventwalment tista' tiftaħ il-bieb għal persuni biex jieħdu l-għażla tas-suwiċidju assistit hija ta' tħassib serju li tmur kontra l-prinċipju tad-dinjità umana. Intqal ukoll kif organizzazzjonijiet ta' Caritas madwar id-dinja f'pajjiżi fejn dan kollu huwa disponibbli qed jirrapportaw li l-eutanasja tiġi offruta bħala għażla b'mod attiv minn professjonisti tas-saħħa lil dawk li jkunu waslu lejn tmiem ħajjithom. Għalaqstant Caritas Malta insistiet li minn leġiżlazzjoni li suppost tippromuovi il-ħniena tispiċċa tixpruna l-mewt u nuqqas ta' dinjità umana. Intqal ukoll li tal-leġiżlazzjoni prattikament tpoġġi pressjoni enormi fuq dawk in-nies minn stat soċjo-ekonomiku baxx kif ikunu jridu jtemmu ħajjithom la darba hemm l-għażla biex jevitaw li jkunu ta' pis finanzjarju għal qarabathom. Intant il-Ġewekes Union spjegati li favur l-eutanasja assistita b'mod volontarju għal pazjenti adulti li jkunu qed ibatu minn kundizzjoni terminali u li jkun fadlhom ftit xhur fil-ħajja tagħhom. Iżda fl-istess waqt saħħu li l-Gvern għandu jkompli investi b'mod b'saħħtu fil-kura paljattiva. Hekk ukoll il-Moviment Graffiti li wera l-appoġġ tiegħu għad-dritt tal-individwi li jażlu li jtemmu tbatija tagħhom meta jkunu qed jaffaċċjaw mart terminali jew illi ma jistax jiġi mfejjaq. Madankollu, il-Moviment Graffiti saħaq li l-istituzzjonijiet privati m'għandhomx jitħallew jipprovdu servizz ta' eutanasja volontarja assistita sabiex tiġi żgurata l-aċċessibilità kontinwa u biex ma ssirx mezz ta' profitt monetarju.